Inti qabelkom ħalli Merħba, dan huwa Shooter u jekk taraw xi ħaġa interessanti jibatu inna fuq shooter@danusan.com. Illum waħdi. Imma jien kif qatt nista' nkun waħdi meta jien għandi lilkom, għajduli. Qiegħed waħdi għaliex Daniel qiegħed bi break biex ma taħsbux li ddivorzjajna jew hekk, ġifieri minn hawn ftit ieħor jerġa' ikun qiegħed hawnhekk. Issa, meta jiena nkun qiegħed waħdi nibda bil-mod naħseb fuq ċertu affarijiet u l-ħsieb huwa qali fuq l-automatic, il-karozzi automatic. Illum id-dibattitu huwa jaqbillek ikollok karozza automatik jew karozza bil-gerijiet. Temnu li jeżistu nies illi lanqas biss jistgħu isuqu karozza bil-gerijiet għax ikunu trenjaw biss fuq l-automatic. In-nies anzjani bħalna ikunu mdorrijin isuqu bit-tnejn. U jien niftakar diskussjoni meta kont għadni żgħir fej x'jaqbillek karozza automatik jew inkella karozza bil-gerijiet. Meta kont inqaba fit-traffiku, milli dak iż-żmien kien naqra iktar rari millum, kont tgħid isma' tant kien hemm traffiku, tant kien hemm serbut ta' karozzi wara xulxin li ħraqt il-klaċċ. Issa, din li taħraq il-klaċċ awtomatikament fil-karozza automatic ma teżistix, imma għal dawk li suqu bil-gerijiet il-klaċċ li huwa l-ewwel pedala fuq ix-xelluk fil-verità għandu jkun jitqof fit-traffiku ħafna tinħaraq. Insomma, jiena nixtieq nara intom x'taħsbu jekk jaqbillek xi kollok karozza automatic jew inkella waħda bil-gerijiet illum kif inhi Malta. Imma, apparti hekk, għadna ħirġin minn żminijiet fejn kulħadd mar jiekol lemmulaw. Però rispett, sinjuri, rispett lejn il-waiter. Fejn qiegħed? Dan huwa il-waiter kif qed taraw les biex jieħu l-ordni. Daw minn naħa l-oħra huma l-klijenti li ilhom mal-mejda żmien u jidhru li qed jieħdu goż kbir. Il-waiter jersaq inkiss biex jieħu l-ordni. Let's do start now, please. John? Jimportat tila minnu toħra, please, kjoġbok. U l-waiter ikollu jistenna li kieku kien taxi kien jiċċarġa l-waiting time. Imma f'dal każ ikollu jalaq ħalqu u joqgħod kwiet. U għalhekk aħna bħala Shooter għaddejjin bil-kampanja tagħna tkunx liqa mal-waiter. Għax għalkemm il-waiter ikun jidher kwiet xorta waħda huwa tad-demm u l-laħam u xi darba qatt taqbiżlu. Huwa veru li meta mmorru nieklu jekk jista' jkun għandna nagħtu każ il dawk li qed iservuna x'qed ngħidlek jien attakk nervuż kbir, ġifieri kunu konxi tal-waiters u tal-madwar. Issa, il-pulizija ħarġu tal-avviż dwar dawk il-tnejn min-nies żewġ Marokkini li ma nistax nifhem kif irnexxilhom jaħarbulna mill-airport imma ħarbulna u qed infittxuhom. Issa meta rajt ir-ritratt, hemm wieħed illi għandu xaqsam ma sibtek, taraw ix-xiebaħ naqra? Għara neċċajta jgħadu, għax dak jieħu ftit għalija tajjeb. Xaħġa ora li qed tiġri bħalissa fuq is-social media hija il-narrattiva tan-nazzjonalisti hija li Robert Abela qiegħed fuq żaq il-laburisti. Issa jiena xaħġa bħal di aħna ta' Shooter ma nistgħux ma niċċekkjawiex. U allura x'għamilt? Inżilt fit-toroq u ċċekkjajt jekk Robert Abela huwiex fuq żaq il-laburisti. Jiena ninsab hawnhekk fir-raħal ġdid fil-qalba tal-Laboristi biex niftehmu quddiem il-Gażin tal-Labor u ħanissaqsihom jekk Robert huwiex qiegħed fuq żaqhom nkunu nafu malajr. Mela qed jgħidu taf min qed jgħid, imma insomma illi Robert qiegħed fuq żaq in-nies. Inti fuq zaqqek qiegħed? Fuq zaqqi żgur mhux għax jien għalija. Nara. Anzi zaqqi kbira bil-ġid li qed itini. Tajjeb, mela inti m'għandekx. Jiena tajjeb qiegħed. Robert qiegħed fuq zaqqek? Laqqa xejn? Le, laqqa xejn. Le? Dak fuq qalbi qiegħed. Jien m'għandix xejn s'issa. Imma dak jiena. Qalbek. Fuq qalbi qiegħed. Robert. Engraved. Il-kulħadd għandi fuq zaqqijien. Ħanżira bara, poġġejt il-kulħadd. Kulħadd għamiltem. Naħobbu. Ma għaxara, fuq zaqqek jekk għandek xi tatu ta' Robert? Le. Xej. Inti għandek.
Zgur? Għanara. Le, m'għandix. Għanaru xifli. Til min għandek fuq zaqqe. Il-banak l komplement tal-familja tiegħu. Jien m'għandi xej, Jinta tittori. x'għandi fuq zaqqi. Il-delija, il-delija. Fuq zaqqe? Ħarsit il-nazzjonali. Nara, rajtan. Biex inserħu ras Robert, tajjeb, mux tal-li mux hija fuq zaqqu, imma fil-kastiju jgħamdu l-kulħat fuq zaqqu, tajjeb, imma serraħ rasek mintix hija fuq zaqqin nisa, xieċċekjajtom kollha. U dak kien shooter għallum, nispera li ħattu gost, jekk le nitnejku aħna ma nsowan tistaw tibatunna fuq shooter@danusan.com kull ma taraw u taħsbu illi jotta lejna. Tinsawx qegħdin fitxu dawk iż-żewġ Marokkini għadna ma nistgħux insibuhom jekk taraw lil xi ħadd tibatunna. Tgħod jien qatt ma mort il-Marokk. Il-Marokk għandhom belt vera sabiħa jisimha Marrakesh. Naħseb m'għandix għalfejn immur jiena x'għandi l-mara u kex il-ħin kollu titlobni ra tiġi Marrakesh. Vojta, ta' għada.